Il-presidenti tal-gruppi fil-Parlament Ewropew se jkunu qegħdin jiltaqgħu l-erba' biex jiddiskutu l-proċess ta' smigħ ta' dawk nominati biex ikunu membri fil-Kummissjoni Ewropea ta' Jean-Claude Juncker. Jidher li l-verdett tagħhom se jkun li jekk ma jsirux numru ta' bidliet se jkun diffiċli li l-Kummissjoni Juncker tkun approvata mill-Parlament Ewropew. Fost l-iktar li qed isibu problemi hemm Alenka Bratušek. Hija kienet nominata mill-Gvern Sloven u ngħatat il-portafoll ta' Viċi President tal-Enerġija. Bratušek iffaċċjat il-kritika li ma tax tweġibiet konkreti għal mistoqsijiet li sarula u iktar minn hekk hemm membri tal-Parlament Ewropew li qed isostnu li jien nominat lilha nnifisha għal kariga qabel tilfet l-elezzjoni f'pajjiżha. Saħansitra tlieta filgħodu kien hemm spekulazzjoni kbira li Bratušek irtirat, għalkemm din kienet miċħuda minn kelliema l-Juncker u Bratušek innifisha. Għad hemm xettiċiżmu wkoll fuq in-nominat Spanjol Miguel Arias Cañete, għalkemm dan igawdi mill-appoġġ tal-Partit Popolari Ewropew. Dan filwaqt li membri tal-Parlament Ewropew indikaw li lesti japprovaw lill-Ungeris Tibor Navracsics, iżda mhux fil-portafoll tal-Edukazzjoni u l-Kultura li taħ Juncker. Sal-lum kollox għadu jindika li n-nominat Malti Karmenu Vella m'għandux jiffaċċja problemi u dan wara l-wirja tajba li taf dak li kien l-ewwel smigħ minn sensiela. Fl-aħħar sigħat kien irrappurtat li Juncker kienet iżomm kuntatt mal-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz u l-Presidenti tal-gruppi kif ukoll il-Kummissarji nominati. Mhux esklus li Juncker ikun kostrett jagħmel bidliet biex jikseb l-appoġġ meħtieġ mill-Parlament Ewropew.